F'konferenza tal-aħbarijiet it-tnejn filgħodu, il-Prim Ministru Lorenz Gonzi tkellem dwar il-wegħda li l-Partit Nazzjonalista qed jagħmel fil-programm elettorali tiegħu dwar il-mediċini out of stock. Lorenz Gonzi konferma l-ewwel darba li b'din il-wegħda il-pazjenti se jispiċċaw jixtru mill-privat mediċini li jsibu out of stock għand il-Gvern, iżda lura jitħallsu biss dak li jħallas il-Gvern għal dawn il-mediċini u mhux dak li jkunu ħallsu huma mill-ispiżeriji privati. U allura qegħdin ngħidu li min jixtri min f'dik is-sitwazzjoni imur jixtri minn spiżerija privata, aħna nirrifondulu il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Mhux il-valur li jkun qed iħallas l-ispiżjar, il-valur li jkun ġie lill-Gvern. Immedjata reazzjoni tal-Partit Laburista. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Partit Laburista qal il-problema tal-mediċini out of stock għamet kemm il-darba tul din il-leġislatura, iżda l-Gvern baqa' m'għamel xejn. Id-deputat Laburista Mary Louise Colero Preka qalet li l-wegħda li l-Partit Nazzjonalista jagħmel dwar il-mediċini out of stock fiha nuqqas ta' sensittività għaliex fil-verità il-mediċini mhux se jibqgħu b'xejn. Mhux qed jgħid lin-nies li fil-fatt mediċini jixtru b'50 euros imma mbagħad meta tmur fil-privat tkun qed tixtrihom b'ħafna aktar euros u allura dik id-differenza se jkunu qed joħorġu huma mill-but. Il-Partit Nazzjonalista qed jonqos bil-kbir u allura qed jabbuża ħafna x'mhux qed jgħid lin-nies il-verità. L-ispiżjar Adrian Meli qal li fl-aħħar 12-il xahar l-ammont ta' mediċini out of stock kiber. Żied li bħala spiżjar jiltaqa' ta' kuljum ma' każijiet ta' mediċini out of stock. Imma sfortunatament dawk il-pazjenti l-aktar dawk anzjani li ma jkollhomx min jieħodhom jaqtaw qalbhom u jkollhom jispiċċa mill-pensjoni jgħidwek miżera tagħhom jallokaw ammont ta' flus żejda għal dawn il-mediċini. Ħafna drabi dawn jispiċċaw li ma jixtrux il-mediċini. It-tabib Chris Fern semma kif il-problema tal-mediċini out of stock għandha tiġi indirizzata permezz ta' unit ta' procurement fejn il-Gvern ikun jaf x'fadallu fl-istokk, b'sistema ta' horizon scanning fejn jiġu ordnati mediċini skont il-ħtiġijiet li nqalgħu u permezz ta' sistema fejn jekk il-pajjiż inqabad mediċina out of stock, kumpaniji privati jissubblixxu il-mediċina fuq bażi ta' 24 siegħa. Il-Partit Laburista jrid jiżgura li l-mediċini out of stock ikunu eċċezzjoni u mhux ir-regola kif huma llum. U aħna qed nipproponu l-sistema biex il-mediċini li jagħti l-Gvern jibqgħu b'xejn għal kulħadd u f'kull ħin.